F'dawn aħħar katekeżijiet eżistijaj kont qed nirrifletti magħkom dwar hekk il-bżonn tal-Ispirtu Santu fil-ħajja tat-tiġdid tal-Knisja, fil-ħajja tagħna personali, illi t-tiġdid vera fl-Ispirtu huwa t-tiġdid illi hekk il-mulej jkun irid jagħmel. Ċertament da ma jeskludix il-parti il-ħidma umana li aħna rridu nagħmlu. Ma qegħdin nenfasizzaw bħalissa l-importanza tat-tiġdid fl-Ispirtu fil-Knisja. U ovvjament anke fil-ħajja tagħna nisranija l-kol kemm aħna mhix fil-Knisja bħala komunità mod ġenerali, ma fil-ħajja ta' kull wieħed waħda minnha. U rajna li il-mod kif nistgħu narblu, nifhmu, nikkontemplaw, niggustaw il-ħidma tal-Ispirtu Santu fil-ħajja tal-Knisja huwa billi l-ewwel nifissaw il-ħarsa tagħna fuq Ġesu li minnu tibda u fih tintemm il-fidi tagħna tgħidilna l-kelma tal-Alla. F'Ġesu aħna nistgħu naraw eżattament l-Ispirtu Santu kif jaħdem. U mbagħad il-mod kif l-Ispirtu jaħdem f'Ġesu, l-Ispirtu jaħdem fil-Knisja. U rajna 11 l-aspett ta' kif l-Ispirtu Santu ħadem fil-ħajja ta' Ġesu. Ħansemmihom ta' malajr u mbagħad immorru għal aħħar aspett li xtaqt nikkontempla magħkom dwar kif l-Ispirtu ħadem fil-ħajja ta' Ġesu, mbagħad naqbdu temi oħrajn fuq l-Ispirtu Santu. L-ewwel mument li rajna huwa kif l-Ispirtu Santu jnissel lil Ġesu minn Marja Verġni. It-tieni kif l-Ispirtu Santu juri minnu Ġesu permezz ta' xmuna fil-preżentazzjoni ta' Ġesu fit-Tempju. It-tielet rajna l-inżul tal-Ispirtu Santu fuq Ġesu fix-xmara Ġordan. Ir-raba rajna l-Ispirtu Santu imexxi lil Ġesu fid-deżert. Il-ħames rajna l-unzjoni tal-Ispirtu Santu fuq Kristu. Kristu jiġi midluk konsagrat bil-qawwa tal-Ispirtu Santu biex jaqdi l-missjoni tiegħu bħala l-Messija. Is-sitt aspett rajna kif Ġesu kien ikkeċċi xjatru jfejjaq il-morda bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Is-seba' aspett rajna kif Ġesu kien jitlob imqanqal mill-Ispirtu Santu. It-tmien aspett rajna kif Ġesu offra lilu nnifsu fuq is-salib permezz tal-Ispirtu Santu. Id-dis aspett li rajna huwa ir-reżurrezzjoni ta' Kristu, l-qawmin ta' Kristu mill-mewt bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. L-10 aspett kien kif Ġesu ġi glorifikat fis-sema jitla s-sema fl-Ispirtu Santu. 11 aspett li rajna kif Ġesu se jerġa' jiġi t-tinmiġja tiegħu il-parusija se ssir fil-qawwa tal-Ispirtu Santu. U issa se naraw eżisti 12 l-aspett li huwa ħafna importanti fil-mixja tagħna bħala insara. Forsi mhux biżżejjed aħna napprezzaw u nifhmu l-importanza tiegħu dan l-aspett partikolari li sejjer nitkellem fuq issa. Huwa il-fatt li Ġesu jammet fl-Ispirtu Santu. Ġesu jagħti l-Ispirtu Santu. Dan l-istess Spiritu illi ħadem fih, dan l-istess Spiritu li jurċieva tgħidilna l-kelma tal-Alla huwa l-istess Spiritu li Ġesu jagħti. L-Spiritu li huwa irċieva huwa l-Spiritu li huwa jagħti. Ħalli ngħaddu eżistijaj ftit hekk siltiet mill-kelma tal-Alla, tlieta partikolari mill-Vanġeli illi jgħinuna biex nifhmu dan. F'San Mattew kapitlu 3, vers 11, Ġwanni il-Battista jgħidha l-kliem: Jien ngħid għalija nammitkom bl-ilma għall-indiema, imma min ġej warajja huwa aqwa minni. U jien ma jistħoqlix inġor il-qorq tiegħu u jammitkom bl-Ispirtu Santu u n-nar. L-istess messaġġ ta' Ġwanni il-Battista insibuh anke fil-Vanġelu ta' San Luqa, kapitlu 3, vers 16. Meta Ġwanni l-Evanġelista jgħidilna hekk San Luqa. Għalhekk Ġwanni qabad u qal lil kulħadd: Jien ngħid għalija nammitkom bl-ilma, imma ġej wieħed aqwa minni li ma jistħoqlix inħollu l-fili tal-qorq tiegħu u jammitkom bl-Ispirtu Santu u bin-nar. Hekk Ġwanni il-Battista kemm f'San Mattew San Luqa ċara u jammitkom bl-Ispirtu Santu bin-nar. Ġwanni jammet bl-ilma għall-indiema u Ġesu jammet bl-Ispirtu. Differenza eżistej bil-momdija ta' Ġwanni
u l-mamudija ta' Kristu jgħid Ġwan jammed bl-ilma, Ġesu jammed bl-Ispirtu bin-nar. Imbagħad eżisti għandna dan illi jseħħ. Din hija l-ġraja li seħħ f'Pentekoste li tibqa' seħħ fil-Mammudija, fil-Griżma kif sejrin naraw. U nafu fil-kelma talna żewġ rakkonti tal-ġraja tal-għoti tal-Ispirtu Santu li Knisja. Għandna l-ġraja li aħna niċċelebrawha fajt il-50 meta l-apposti fiċ-ċenaklu jinżel fuqhom l-Ispirtu Santu u l-sallu għajdinna u l-kol imtlew bl-Ispirtu Santu. Hemmhekk għandna l-ġraja kif isseħħ. Min fejn ġie l-Ispirtu, il-kelma Alla tgħid unstema' ħoss bħal tariħ qawwi. Imma min fejn ġie dal-Ispirtu, dik ir-risposta jagħtina San Ġwan, ma tieni salwa. Jagħtina San Ġwan illi l-Ispirtu Santu huwa don ta' Kristu rxoxt. San Ġwan kapitlu 20, vers 21 sa 23 jgħidilna hekk. Imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom islim għalikom kif il-Missier bat lili hekk jien nibat lilkom. Kif għalhekk nefaħ fuqhom qalilhom ħudu l-Ispirtu Santu. Dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura u dawk li żommuhomlhom ikunu miżmuma. Ġesu nefaħ fuqhom għallhom ħudu l-Ispirtu Santu. Eżistijej, nixtieq illi jekk inħarsu ftit b'dan il-mod lejn Ġesu. Kieku ngħidilkom isma' dak kollu li għamel Ġesu. Li sar bniedem, li għallem, li fejja, li ħeles, li bat għalina, miet għalina, għamm il-mewt, tela s-sema reġa' ġej. Dan kollu, dak kollu Ġesu għamel huwa għal raġuni waħda biex jagħtina l-Ispirtu Santu. Din il-verità eżisti. Ġesu għadda minn dan kollu biex lilna jagħtina l-Ispirtu Santu. Forsi tgħiduli imma Ġesu ma mhix dan kollu biex salvana, iva, imma xi jfisser li salvana. Ċertament ifisser li ħassar id-dnubit tagħna, ħassar id-dejn, il-kont tad-dnubit tagħna quddiem Alla l-Missier. Imma tfisser ukoll li salvana illi lilna ġie jagħtina l-ħajja li hemm falla Trinità. U l-ħajja li hemm falla Trinità hija l-ħajja tal-imħabba li hija msawba f'qlubna permezz tal-Ispirtu Santu. Skont ma jgħid San Pawl tar-Rumani kapitlu 5 vers 5. Mela s-salvazzjoni eżistijej biex ngħid hekk, nistgħu nħarsu li hemm il-mod negattiv u ngħidu minn xiex Ġesu salvana. Ġesu ħelisna mill-ħakma tax-xitan u ħelisna mid-dnub. Imma dak minn xiex salvana, imma għal xiex salvana, salvana biex nimtlew bl-Ispirtu Qaddis. Ħelisna mid-dnub, ħelisna mill-ħażen, ħelisna mill-ħakma tax-xitan biex jimlina bl-Ispirtu Santu biex ikonna semm il-ħajja ta' Trinità Qaddisa mill-ħajja tal-Alla. U din importanti jeżisti li aħna jkollna din il-viżjoni ċara ta' Ġesu. Għaliex xi kuntant aħna l-enfasi tagħna kien wisq u xi drabi biss mhux għax m'għedniex b'mod ċar din ix-xju tal-Ispirtu Santu, ma nfasizzajniex biżejjed. Xi drabi fil-Knisja hija kwistjoni ta' enfasi li f'epoka differenti fil-Knisja nagħmlu enfasi fuq aspetti differenti tal-missjoni ta' Ġesu. Mhux għax inkunu żbaljati, ħafna drabi iċ-ċirkostanzi storiċi tal-Knisja u tad-dinja jitolbu minna nagħmlu ċerta enfasi. Illum il-ġurnata qed niskopru ħafna aktar dal-enfasi li Ġesu lilna mhux biss salvana billi ħelisna mid-dnub, ħelisna mill-ħakma tax-xitan, ħelisna mill-mewt, imma biex jagħtina wkoll l-Ispiritu tiegħu. Pentekoste mhuwiex xi appendix għall passjoni il-mewt u l-qawmin ta' Ġesu, imma huwa l-climax tal-passjoni il-mewt u l-qawmin ta' Kristu. Issa sfortunatament eżisti aħna iċ-ċelebrazzjonijiet li jmissu madwar l-Ispirtu Santu li huma Pentekoste u l-Mammudija u l-Griżma tal-Isqof, ħafna drabi m'għandhomx dan it-ton ta' ċelebrazzjoni vera, dan is-sens ta' festa illi verament dinja uċċata. Hija uċċata. Jien nkun onesti, xi jfisser Pentekoste għal ħafna minna? Xi jfisser Pentekoste għal parroċċa tiegħek?
Xi fisser Pentekoste għall-komunità għall-għaqda li inti qiegħed fiha fil-Knisja? Xi fisser Pentekoste għall-żwieġ tiegħek? Xi fisser Pentekoste għas-saċerdozju tiegħek? Ġesu imut u jqum mill-mewt biex jagħti l-Ispiritu Santu. Dawn ma nistgħux nifirduhom minn xulxin. L-ikbar rigal li tagħna Kristu rxoxt u l-Ispiritu Santu din eżistijaj. Kemm nixtieq li tidħol fil-lub tagħkom, il-kol kemm intom ħuti fis-saċerdozju, ħuti fil-ħajja konsegrata, mexxejja ta' gruppi waqdiet, lajċi impenjati, intom miż-żewġin, intom dixxibli kollha ta' Ġesu. Ġesu l-ikbar don illi tagħna u l-Ispiritu Santu m'hemm xejn ikbar minn dan id-don li hu jagħtina. Forsi uħut minnkom tgħiduli l-Ewkaristija forsi akbar, aħna fl-Ewkaristija meta nitqarbnu nirċievu l-Ġesu li jibqa' fiżikament fl-Ewkaristija fina ftit minuti. U Ġesu jiġi għalina fl-Ewkaristija tafu għaliex? Biex bħala l-irxoxt fl-Ewkaristija jonfoħ fina kuljum, kull darba li nitqarbnu, jagħtina mill-ġdid l-Ispirtu Santu. Din emnuha għax din hi verità. U kemm nixtieqkom eżistijaj. Il-talb ta' wara tqarbin, aħna fil-parroċċi tagħna, fil-knejjes tagħna, għandna ħafna devozzjonijiet li wara tqarbin jekk ngħidu talba Ġesu msalla, m'hemm xejn ħażin. Però naħseb ikun ħafna iktar aħjar, iktar f'postu, iktar teoloġikament korretti, iktar adattata. Illi dak il-mument ta' tqarbin aħna t-talb li nagħmlu nitolbu l-Ġesu Ewkaristija jimlina bl-Ispirtu Santu għax hemmhekk aħna qed nirċievu l-Kristu rxoxt eżistijaj. Meta l-Knisja titlob veni Creator Spiritus, ejja Spiritu Qaddis, minn fejn jiġi l-Ispiritu mill-baħħ mix-xejn? Le, l-Ispiritu jiġi minn Kristu rxoxt. Il-Missier jagħtina l-Ispiritu permezz ta' Ġesu irxuxtat. U dan Ġesu irxuxtat aħna nintaqgħu miegħu fl-Ewkaristija ħaj. Ejjew eżistijaj it-talb ta' wara tqarbin, nagħmel ħafna enfasi fuq din eżistijaj. Nitolbu l-Ġesu jimlikom bl-Ispirtu Santu wara li titqarbnu. Ħallija tkun l-ewwel talba li titolbu, mbagħad titolbuh li tridu, itolbuh li tfiqu li jeħliskom għal-familji tagħkom, għal-problemi fi żwieġ, għal-vokazzjonijiet, għal-bżonnijiet tal-Knisja, għall-insara persegwitati, għal-minu bla xogħol, għal-foqra. Nitolbu koll, però l-ewwel itolbu l-Ġesu jimlikom bl-Ispirtu tiegħu. Aħna eżistijaj kieku dan kollu li rajna dal-aħħar katekeżijiet. L-Ispirtu x'għamel f'Ġesu biex noqogħdu nħarsu lejh u ngħidu arek għamel. Okej sabiħa, però Ġesu eżistej irid idaħħal lilna sa f'din l-esperjenza. Li kif l-Ispirtu ħadem fih Ġesu lilna ġie jagħtina dan l-istess Spirtu. Eżistej din hija aħbar tal-ġenn. Din hija meravilja jekk aħna nirrealizzawha. Din hija l-qofol tal-ħajja nisranija. Li l-istess Spiritu li Ġesu mtela bih fil-Ġordan u li akkumpanjah fil-mixja kollha tiegħu sa issa fl-eternità. U l-istess Spiritu li Ġesu li tjatina. U aħna nirċievu l-Ispirtu Santu eżistijaj f'żewġ modi partikolari. L-ewwel mod li huwa importanti, essenzjali, huwa is-sagramenti. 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 L-an tas-sagramenti eżistijaj huwa li aħna nirċievu l-Ispirtu Santu. Fil-Mamudija nirċievu l-Ispirtu li qaddisna. Fil-Grizma nirċievu l-Ispirtu li qawwina. Fl-Ordni Sagri nirċievu l-Ispirtu Santu li tina l-qawwa biex nistgħu nevanġelizzaw, nipritkaw, naħfru d-nubiet, nikkonsagraw, nfejqu l-morda. Fi-żwieġ nirċievu l-imħabba tal-Ispirtu Santu, l-koppji l-miżewġin bejniethom. Fid-dilka tal-morda nirċievu l-Ispirtu Santu li jfejjaq. Is-sagramenti huma kollha kemm huma għotja tal-Ispirtu skont is-sitwazzjonijiet partikolari tagħna. Kif spjegaj diġà fl-Ewkaristija nirċievu l-Ispirtu Santu illi il-mulejjatina bitqabel imqaddes anke fil-qrar aħna nirċievu din il-paċi x-xalom tal-Ispirtu. U jaħfirlek dnubietek u jagħtik isliem. Jidilna s-saċerdot fil-formola tal-assoluzzjoni. Fatti anke ta' meta Ġesu nifaħ fuqhom
l-Ispirtu qrajni għad is-silta jidhom mill-ewwel dawk li taħfurulhom dnubietom kunu maħfura, dawk li żommuhomlhom kunu miżmuma. Hekk il-maħfra ta' dnubiet marbuta mal-għotja tal-Ispirtu eżisti. Aħna meta nċelebraw is-sagramenti din hija rikkezza kbira. Kemm hija weġa meta xi kultant eżistijej hekk nara insara kattoliċi li induru lej knejjes ħutna nsar oħrajn m'għandi xejn għalihom min jafni jaf kemm inħobb il-ħutna anke għalihom mhux kattoliċi jiena. Tallimt ħafna anke minn għandhom fil-mixja spiritwali tiegħi. Però hija ħasra meta aħna l-kattoliċi għandna din ir-rikkezza sħiħa ta' Ġesu, rikkezza sagramentali u ma niskopruhiex, ma ninfetħux meta s-sagramenti nġibuhom ishom riti maġiċi jew riti ngħaddu minnhom hemm xejn imma xi drabi tweġġa' tintaqa' ma' nies illi indifferenza meta nċelebraw is-sagramenti u ma nafux dak li l-Mulej jrid jagħtina li l-Ispirtu tiegħu f'kull sagrament hemm walaqa ma' Kristu rxoxt li jagħti l-Ispirtu. Kull sagrament huwa laqa ma' Kristu rxoxt li jagħti l-Ispirtu tiegħu. Ejju napprezzaw miktar is-sagramenti eżistijej bħala l-mezz kif il-Mulej jagħtina l-Ispirtu. U hawnhekk kelma żgħira il-ħuti saċerdoti. Jekk rajna f'daw l-aħħar katekiżijiet ir-rabta bejn l-Ispirtu Santu u Ġesu, eżistijej hemm rabta kbira bejn l-Ispirtu Santu u s-saċerdot. Jiena nħobb hekk mod personali naqsam magħkom l-Ispirtu Santu nħobb insejjaħlu my inseparable companion, il-kumpan inseparabbli tiegħi. Kienet frażi li darba smajt fil-qalb tiegħi jiena u nitlob hekk sejt li kien nitlob l-Ispirtu Santu b'dal mod u mbagħad kont skoprejt wara li San Basilju jirreferi għall-Ispirtu Santu bħala Christ inseparable companion. Il-kumpan inseparabbli aħna ma ngħaddux mingħajru. Aħna is-saċerdoti eżistijej minn qalbi qed ngħidilkom dan bħala ħuti ma ngħaddux mingħajr l-Ispirtu Santu. Xi privileġġ, grazzi għandna li aħna dak li nagħtu l-Ispirtu bħal Ġesu x'ixtat. Saċerdo salter Kristus, saċerdot int Kristu ieħor, int tonfoħ l-Ispirtu Santu fuq in-nies. Tħawfu b'100,000 mod. Primarjament bis-sakramenti, però anke bix-xandir tal-kelma, meta Pietru kien jipprietka fid-dar ta' Kornelju, waqt li Pietru jipprietka, l-Ispirtu jinżel fuq Kornelju u l-familja tiegħu. Meta aħna nippritkaw fil-qawwa tal-Ispirtu Santu, ħellhom li tara ikun hemm xi ħaġa partikolari dwarhom, l-Ispirtu jibda jaħdem fil-qlub tan-nies. Però jew nkunu konxi jew ninfetħu, ejjew ninfetħu ma nagħmlux limitu. Eżisti nkunu konxi nemmnu f'din il-qawwa. Aħna maħniex nagħmluha waħedna. L-evangelizzazzjoni, is-sagramenti, il-predikazzjoni, il-counseling nisrani. Aħna kollox ma l-Ispirtu għattis. Edin ħaġa waħda miegħu. Ġesu għalinna meta jiġi u jixet għalija u intom tiġdu wkoll. Ġesu jgħid li l-Ispirtu Santu huwa xut u jgħid li aħna xhieda. Għaliex aħna xhieda ma l-Ispirtu mhux mingħajru għalhekk Ġesu ġie jagħtihunna. U kif il-Knisja rċivit l-Ispirtu, l-Knisja allura tagħti l-Ispirtu għattis. Għettilkom li hemm ġiex modi prinċipali l-ewwel wieħed huwa l-għoti tal-Ispirtu Santu permezz tas-sagramenti, it-tieni mod huwa t-talb. Aħna fit-talb personali tagħna eżistijej, it-talb personali huwa l-mument li aħna kull darba nitolbu lej dejjem jimlina bl-Ispirtu tiegħu. Din rajni anke f'Ġesu li meta fil-xmara Ġordan sallu għajdinna li meta u jitlob jinżel l-Ispirtu Santu fuq. Ġesu jirċievi l-Ispirtu fit-talb. Aħna nitolbu eżisti, it-talb personali tagħna titlob ir-Rużarju. Il-Rużarju huwa l-mod Marjan nħobb ngħidilha jien kif nirċievu l-Ispirtu Santu għaliex. Meta l-Madonna intaqgħet ma' Elisabetta mtliet bl-Ispirtu Santu. Meta l-Apostli talbu ma' Marija fiċ-ċenaklu, l-Apostli mtlew l-Ispirtu Santu. U l-Papa kien qal darba minnhom, il-Papa Ġwanni Pawlu II, illi Pentekoste huwa tweġiba t-talba ta' Marija. Ili kienet diġà irċevit l-Ispirtu f'Nazaret. Ir-Rużarju, talba ta' Rużarju hija l-mod Marjan kif aħna nirċievu l-Ispirtu Santu, niġġeddu fil-grazzja tal-Ispirtu.
Għaliex it-talba ta' Rużarju huwa talba ma' Marija, mhux biss talba lil Madonna biex intolbu l-interċessjoni tagħha, huwa talba mal-Madonna. Iddaħħalna fl-esperjenza ċenaklu maqudin magħha, nitolbu magħha, l-Madonna titlob magħna, mhux biss titlob għalina. Titlob għalina, ma titlob magħna wkoll. Nkun onest magħkom jien aktar nħobbet nara titlob magħna u għalina milli titlob għalina waħda. Aħna magħha hija magħna. Il-Madonna posta fil-Knisja kien qal il-Papa Benedettu 16, mhux barra mill-Knisja, mhux il-fuq mill-Knisja, fil-komunità huwa post il-Madonna. U Marija hija magħna, titlob magħna. Ir-Rużarju huwa talba magħha nirċievu l-Ispirtu Qaddis. It-talb il-Bibja, il-qari tal-kelma talla, huwa mod ieħor. It-talb għandu modi differenti, it-talb ir-Rużarju ma' Marija, it-talb il-kelma talla, mod ieħor kif aħna nirċievu l-Ispirtu Qaddis. Semmej diġà meta Kornelju jisma' l-kelma li għatih Pietru huwa jimtela bl-Ispirtu Santu. L-istess ħaġa jeżisti it-talb bħala adorazzjoni. Sijak hija adorazzjoni eukaristika u dim sagrament u sijak huwa talb ta' tifħir il-praises li aħna nagħtu l-Alla. Meta aħna nfaħru l-Alla, Alla jibgħat l-Ispirtu tiegħu fuqna. Ħafna drabi aħna il-barkiet tal-Alla ma nsejħulhomx bisimhom l-Ispirtu Santu, ma ngħidu grazzja. Il-grazzja x'inhi? Huwa l-Ispirtu Santu li jiġi mogħti lilna. Eżisti għalhekk il-ħajja tat-talb fil-qaddisin kienet tremenda. Għaliex il-qaddisin kellhom bżonn narfu l-bżonn. Kellhom bżonn bħal kulħadd, differenza li huma marfu iktar minna. Qaddisin narfu l-bżonn tal-Ispirtu, jafu l-Ispirtu jagħna bis-sagramenti u bit-talb. It-talb tal-adorazzjoni, it-talb tal-kelma, l-lezzjoni divina, it-talb tar-Rużarju, u x'inhu it-talb? Fit-talb aħna nirċievu l-Ispirtu tal-Alla. Għalhekk il-Knisja titlob. Irdu kun komunitet li nitolbu, mhux li ngħidu t-talb, li nitolbu fil-verità. Ħalli qalbna tirċievi u meta jiġi l-Ispirtu Qaddis, things happen. L-affarijiet jiġru u jiġru ta' vera. Kemm nixtieq nikkonvinċikom ma nistax imma. L-Ispirtu Santu biss jista' jikkonvinċikom. Jiena nafx esperjenzajt f'ħajti, jiena nafx doqt, jiena nafx rajt. Naf. U ma nixtieqx inżomm dan għalija tistijaj. Għax dak li mulejtana huwa l-Knisja sħiħa. Ġesu jibqa' jagħti l-Ispirtu tiegħu illum. F'Pentekoste Pietru jgħid li din il-profezija ta' Ġoel li sseħħ illum hija għalikom, għalidkom, l-ulitidkom għal dawk li huma fil-bozz. Għal dawk li qed iridu jiġu warajna kien qed jgħid Pietru li huwa aħna llum il-ġurnata. Kull bniedem f'kull epoka. Jalla eżistijej. Aħna nixxenqu għal dan l-ikbar rigal ta' Kristu l-xoxt, dan Ġesu li jrid jagħti l-Ispirtu. U jew nkunu bħal Ġesu li aħna wkoll nagħtu l-Ispirtu Santu l-oħrajn. Kienet il-Knisja fil-bidu permezz ta' tqejjed tal-idejn, permezz tat-talb, kif il-Knisja llum ukoll fis-sagramenti, fit-talb ma' xulxin, fit-talb ma' xulxin. Ejjew nitolbuha mulej imlini bl-Ispirtu Santu. U nitolbuha xulxin mulej ibgħat l-Ispirtu Santu fuq dik il-persuna, fuq il-persuna l-oħra. Jalla eżistijej inħallu l-Ġesu iġeddet fina loti tad-don tal-Ispirtu Santu fil-ħajja tagħna ħalli nkunu dejjem aktar bħal Ġesu fil-Knisja u fid-dinja.